Il-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili tal-Parlament Ewropew flimkien mal-membri Ewroparlamentari tas-Soċjalisti Demokratiċi opponew għall-emenda li għamlet il-membru Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola biex din tal-aħħar tħammeġ isem Malta. Riċentament tela quddiem l-istess kumitat ir-rapport Media Pluralism and Media Freedom in the European Union li ma' dokument ġie approvat maġġoranza b'saħħitha. Interessanti l-fatt li kif irrappurtat il-Gazzetta Kulħadd, oriġinarjament minn dawn il-paġni kollha imkien ma jissemma xi pajjiż, sakemm f'daqqa waħda tfaċċat l-emenda 111 illi fija jissemma isem Malta. L-emenda ta' Roberta Metsola tajt li għandu jkun hemm tħassib bil-livell ta' ħarsin tal-medja f'Malta għaliex skont din hija medda u qalet li r-rapport għandu jitkellem ukoll f'dan is-sens. L-iskuża biex jittebba isem Malta mal-ogħla istituzzjonijiet Ewropej kien il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Għalkemm la Roberta Metsola u l-ebda membru Ewroparlamentari mis-Slovakkja ma ddeċidew li jsemmu dan il-pajjiż, anke jekk hemm inqatlu żewġ persuni, ġurnalist investigattiv u s-sieħba tiegħu. Fid-dawl ta' dan, id-differenza bejn Malta u l-Slovakkja hi li filwaqt li fis-Slovakkja għadu ma nqabad ħadd, f'pajjiżna hemm 3 persuni akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. B'reazzjoni għall-emenda ta' Metsola, l-Ewroparlamentari Laburista Mirjam Dalli qalet illi l-Partit Nazzjonalista minflok ma jara alternattivi oħra li jistgħu jtejbu s-sitwazzjoni tal-ġurnalisti fl-Unjoni Ewropea kollha. Jara kif ser jaħtaf opportunità oħra sabiex iħammeġ isem Malta. Roberta Metsola u David Casa huma magħrufa għalkemm il-darba marru fi Brussell sabiex jippruvaw iġibu kundanna lejn Malta. Madankollu, ħafna mid-drabi ma rnexxilhomx. Bil-Kummissjoni Ewropea tgħidilhom illi saħansitra 2 li huma fl-iżball. Bit-2 li huma jibqgħu jippersistu fil-kampanja tagħhom illi bdiet mill-mument illi f'Malta nbidel il-gvern.